Il-Malta Enterprise jem minn Alan Camilleri, persuna marufa għal kemija rib tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Tant li għala xar snin ħadem bħala kellim tijaw kem bħala Ministru tal-Politika Soċjali u kifu kol bħala Prim Ministru. Camilleri tħallas 70.000 euro fis sena u jgawdi fost oħrajn minn użu ta' karozza tal-Uffiċju u spejs ta' ospitalita relatati mal-kariga ta' ċermen fil li għaddew fil-parlament il-ministru Tonio Fenek intalab mid-deputat laburista Charles Bohagar biex jgħati dettali tal-ispiża ta' 4 miljon euro li l-Malta Enterprise għamlet biex iċċal u l-uffiċini taħħam għall-isptar sal-luqa. Għi rizultar fuq konsulenzji intafqu 475.000 euro. Fuq xol ta' konstruzzjoni ntefqu ma' l-480.000 euro oħra. Ix e xol -sar ta' restawri li fuq l-faċċata tal-bini 720.000 euro oħra xol ta' tqajit ta' tapiti sewa ma' 70.000 euro. 320.000 euro oħran tefqu fuq it tal-madum, waqt li xol biex iġi modi id-dawl fl-uffiċin il-ġodda sewa 175.000 euro. Ix-xol ta' tikħilu xol iħor ta' dekorazzjoni sewa 250.000 euro. Xol fuq aperturi ta' barra sewa 170.000 euro oħra. Partiċin statwi iswew terz ta' miljon euro li xkaffar sewa 30.000 euro oħra. Emmen baħt li spejjes fuq portiri, blinds, amara banyu, u kmamar tal-banju, li b'kollox xitilaw għal 150.000 euro oħra. Fuq bibinu xoliju xort tal-injam intaf u terz ta' miljon euro iħor. Mad-930.000 euro intaf u fuq xol ta' plumbing u wear conditioning fost oħrajn. Minħabba dak li jissejjaħ bħala żmien qasir li fih kellu xogħol żbatax il tender inataw ta' restrictive tendering, fil-waqt li tlieta inataw in bħala direct orders.